L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jara l-merħla ta' ħatnu Ġetru, qassis ta' Midjan, u ħall merħla lem fid-deżert. U wasal sa ħdejn Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġu tal-mulej f'ħuġġiġa nar qalb l-ollieq. Mosè ħares u ra l-ollieq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal: ħanersaq u nara din id-dera tal-għaġeb. Għala mhux jinħaraq l-ollieq. Il-mulej raħ riesaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-ollieq u qallu: Mosè, Mosè. U Mosè wieġeb: hawn jien. U l-mulej qallu: la tersaqx l-hawn. Neħħi l-qorq minn riġlejk, għax il-post li inti fuqu u art qaddisa. U s-sokta jgħidlu: jiena hu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu: jien ħarist u rajt id-batija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu. U jien smajt il-karba tagħhom minħabba l-argużini tagħhom u għaraft l-uġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idejn l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u neħodhom f'art tajba u wiesa, f'art tnixxi ħalib u għasel. Mosè reġgħu jieġeb: ara, jien mmur għand uliet Iżrael u ngħidilhom: Alla ta' missirietkom batni għandkom. Huma jistaqsuni x'jismu. Jiena xi ngħidilhom? Alla wieġbu: jien li jien. U kompla jgħidlu: hekk għejdilhom lill-uliet Iżrael: jiena hu batni għandkom. U Alla kompla jgħidlu: hekk għandek tgħidilhom lill-uliet Iżrael: Jahwe, Alla ta' missirietkom, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, batni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ħaninu twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, jaħadnek bit-tieba u l-ħnina. Ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lill-uliet Iżrael. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum ma jgħadab u kollu modrija. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Ħanin u twajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti li missirietna l-koll kienu taħt is-sħaba, il-koll qasmu l-baħar, il-koll kienu mamda f'Mosè fis-sħaba u fil-baħar, il-koll kienu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom u din il-blata kienet Kristu. Madana kollu l-biċċa kbira minnhom lill-Alla ma oġbuħx għax il-koll waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ ħżiena bħalma xxenqu huma. Anqas ma għandkom tgergru kif għamlu xi wħud minnhom
u qeridhom il-qerriet? Dan kollu ġralhom b'eżempju. U nkiteb bit-twiddiba għalina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. Min jidhirlu li hu wieqaf, joqgħod attent li ma jaqax. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed mitinbin mill-Galilin l-oħra biex soffrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Silwam u qatilhom, taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabbola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa. Mar ifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha, mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitt l-art. Iżda dak wieġbu: intħallija, Sinjur, għal din is-sena sa ma nasqilha madwara u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott. Jekk le, aqlaħħa. Il-kelma tal-Mulej.